Il-ġenituri ta' tfajla li nqatlet wara li ttajret minn karozza fl-2017 ingħataw kumpens doppju wara deċiżjoni tal-Qorti tal-Appell. Stephanie kellha 30 sena meta ttajret waqt li kienet qed taqsam it-triq fil-Gżira. Il-ġenituri ta' tfajla kienu fetħu kawża għad-danni kontra Anthony Kirkop, is-sewwieq ta' 46 sena. Huma allegaw li Stephanie mietet kawża traskuraġni u għax Kirkop ma segwix ir-regoli ta' traffiku. F'Ġunju li għadda il-qorti kienet iddeċidiet li t-tort kellu jinqasam bin-nofs għax kienet qalet li l-vittma kellha nofs it-tort. Kirkop ġie ordnat iħallas kumpens ta' 162,000 euro. Il-familja appellat mis-sentenza u issa l-Qorti tal-Appell qalet li bla dubju il-kawża li għaliha Stephanie Rapa tilfet ħajjitha kienet is-sewqan perikolus b'veloċità ta' 140 km fis-siegħa. Il-qorti qalet li l-provi saħansitra juru li ftit qabel l-inċident Kirkop uża funzjoni speċjali biex iżid il-veloċità tas-sewqan. Minkejja li għarfet li l-vittma setet kienet iktar prudenti u użat id-dwal ta' traffiku biex taqsam, il-Qorti tal-Appell qalet li t-tort kien ta' Kirkop u s-sewqan tiegħu f'post residenzjali hija ikkundannatu iħallas lill-ġenituri is-somma ta' aktar minn 300,000 euro bl-imax mid-data appellata.